Nollu l-kwalità fl-industrija tal-kostruzzjoni. Unatu rikonoxximent meħtieġ lill-ħaddiem li jistħoqlu kwalifika għall-kapaċitajiet tiegħu. Dan kollu permezz tal-skill card. Iksep din iċ-ċertifikazzjoni billi tingħaqad f'wieħed mill-courses tal-MDA Academy. MDA Academy. Ċempelissa 9945-4586. Karkanja Property Development. L-investiment tiegħek għal-għada. Żur sit il-ġdid karkanja.com. MIB are recognized as Malta's foremost insurance brokers, with the largest in-house team of professionals offering a wide array of services. Home, motor, boat, business. MIB, always in tune with your insurance needs. Karkanja Property Development, your investment for tomorrow. Visit our new website, karkanja.com. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk inti first time buyer, ibbenefika sa' 10,000 euro fuq xogħlijiet ta' restawr, jekk tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana. Jew jekk dar skedata, grat wieħed jew tnejn sa' 100,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa' 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Ser tagħmel xi tip ta' żvilupp? Qabel jibda kull tip ta' xogħol għandek l-obbligu li l-perit tiegħek jagħmel rapport dwar l-istat tal-proprjetajiet ta' maġembek u tisma' l-ħsibijiet tal-ġara tiegħek dwaru. Il-perit responsabbli għandu jipprepara dikjarazzjoni ta' kif se jsir l-iżvilupp. Għandha ssir polza tal-assigurazzjoni li tkopri ħsarat jew inċidenti li jistgħu jinqalgħu waqt ix-xogħlijiet u garanzija bankarja relativa. Għal aktar informazzjoni ċempel 2292-7608. Since I installed the PV system from Electrofix, I've seen a big difference in the electricity bill. The cost is almost down to zero, and on certain cases I also get a credit. Il-pannelli ilhom installati għal dawn l-aħħar 3 snin, u l-kont tal-elettriku dejjem ġiena zero. I chose to go to Electrofix out of all the service providers because Electrofix have been established for a long time. They have a German product and they have installed some of the biggest systems in Malta. Jekk inti apprentist fil-qasam tal-kostruzzjoni jew ġa taħdem f'din l-industrija, tqiegħed il-madum. Taħdem fix-xogħol tal-kisi. Plumber. Assistant electrician. Jew professjonist fil-qasam tal-kostruzzjoni. Applika l-skill card biex tur il-kapaċitajiet tiegħek. Eżiz telespettaturi ta' Smash Television nilqakom għal program ieħor PropjetaMalta program kif tafu dejjem sadrajtu imtella mill-Malta Developers Association. Miegħi llum għandi l-Ministru Konrad Mizzi u ħanitkellmu dwar l-enerġija rinnovabbli, dwar il-green energy. Ministru, nsellimlek u nilqak fil-programm, grazzi tal-li joġbok jittina ftit mill-ħin prezzjuż tiegħek. Debora, grazzi tal-istennina. Jiena ovvjament bħala rappresentant tal-gvern naħdem ħafna fil-qrib mal-Malta Developers Association. Association miak pala head of section kif ukoll Massandro, Ketkuti u Michael Stivala, aħna dejjem nisimgħu l-idea tagħkom, developers huma a key element tal-economic growth u suċċess ekonomiku li għandna u għal daqstant dejjem nisimgħu l-idea tagħkom biex kemm jista' jkun inwettqu proġetti ġodda, inizjattivi ġodda li iwassal tkabbir ekonomiku li finalment igawdu minnu n-nies. Ekku, anke s-seda settur tal-enerġija nadifa rridu speċi mhux nammettu ma rridu ngħidu llum inħolqot isa' industrija ġdida fuq, jiġifieri dan is-sezzjoni qed ħaddem
Mijiet ta' nies hekk mhux eluf naħseb. U allura huwa importanti li niddiskutuh u nsibu soluzzjonijiet anke għall-futur. U mhux hawn Malta biss anke l-Ewropa hemm puxxjatur qawwija fil-Green Jobs u l-politika ta' dan il-Gvern dwar is-settur tal-enerġija kien li l-kumpaniji lokali, l-entrepreneurs Maltin, ikunu huma li jmexxu dan l-inizjattiva għaldaqstant l-Enel Malta u Xangaj Electric ma tantx jidħlu f'inizjattivi ta' renewable energy ġewwa pajjiżna apposta biex inħallu l-ispazju għall-kumpaniji privati Maltin biex jikbru u jizviluppaw il-proġetti u l-inizjattivi. Ministru, il-miri, fiex qegħdin bħalissa bħala miri għal-renewable energy? Aħna bdejna fit-2013 fejn kellna inqas minn 1% tal-enerġija ġenerata li kienet ġejja mill-renewable energy. Illum il-ġurnata, it-target tagħna 2020 huwa ta' 10% u l-ħaqna nofsak it-target. It-target qed ngħidu dejjem bis-solar. Iva, permezz ta' tliet affarijiet kellna solar energy, kellna il-biofuels, kif ukoll waste to energy. Il-parti l-kbira hija mis-solar, fil-fatt bħalissa għandna presso poku 90 megawatt peak li huma installati li hija mont qawwi matul il-ġurnata. It-trend illum hija li ħafna familji qed jgħixu f'appartamenti. Iva. Qed ikollna nies illi forsi xi kultant iħossuhom svantaġġati li ma jistgħux igawdu minn ċertu skemi u ma jistgħux jagħmlu dak kollu li hu possibbli biex ankuma jiffrankaw id-dawl u jagħmlu xi ħaġa għall-ambjent wara kollox. X'inhu huma l-pjanijiet? Naqbel miegħek, għamin nedejna numri ta' skemi tul dawn l-aħħar 4 snin. Fil-fatt ħafna minnhom kellhom xi jaqsmu mad-domestic scheme biex minn għandu l-bejt jista' iwaħħal il-pannelli fuq il-bejt. Jieħu capital grant, ġifieri jieħu parti mill-ispiża inħalsa mill-gvern permezz ta' fondi Ewropej u jkollu feed-in tariff ukoll. U dan ifisser li dak li jkun qed iħaddem il-bejt qed jaqla l-flus, qed jiffranka mill-kont tad-dawl u ħafna drabi jispiċċa jaqla minnha dak kollu. U fil-fatt ibbenefikaw ħafna familji tajb li ngħid li mill-iskemi tal-grant tal-PVs, mis-solar water heaters, mill-insulation schemes, ibbenefikaw ma' 17,000 familja. U se nħorġu iktar skemi fil-fatt għandna kif ħriġna xi skemi wkoll dwar dan forsi konna ċans nitkellmu iktar tard. U għadek kif ġimgħa l-oħra wkoll nedejtu l-iskema anzi ġiet imtawla l-iskema li kien hemm fuq is-solar PV jiġifieri. Iva, fil-fatt għall-familji Maltin u għawċin li jridu jinvestu ġol pannelli fuq il-bejt, estendejna l-iskema domestika fejn dak li jkun jieħu l-grant mant il-gvern wara li jagħżel il-pannelli mant is-supplier li preferiju, zidnila mid l-iskema 8 miljon euro. Dan ifisser li madwar 3,500 familji oħra jistgħu jgawdu minn din l-iskema fix-xhur li ġej. U dawn il-familji huma dija skema għal dawk il-familji li nafu li għandhom il-bjut. Iva. Okej, u hemm xi skemi oħra fil-pipeline għal min m'għandux bejt? Iva, aħna fil-manifest tal-lottar li konna wedna li se jkollna skemi apposta għal min m'għandux bejt. Fil-fatt, ftit ta' xhur ilu ħriġna skema apposta ta' communal PV farm, xi tfisser communal PV farm? Tfisser skema fejn il-gvern permezz ta' kumpanija jibni solar farm u il-pubbliku, il-familji li m'għandhomx aċċess għall-bejt jistgħu jinvestu f'din l-iskema. U jiggwanajaw daqs li kieku kellhom il-pannelli fuq il-bejt. Fil-fatt, din il-wind farm, din is-solar farm qed issir ġewwa l-fiddin. Kenna madwar 350 applicant. U biex ngħidlek f'temp ta' ġimgħa tgħid li tagħmel l-ewwel tieħdet kollha l-iskema. Issa bħala gvern qed naħdmu fuq żewġ binarji, number one skema oħra bħal di, però qed naħdmu wkoll fuq inċentivi biex nassiguraw li s-settur privat joħroġ dawn l-iskemi wkoll. U forsi ikun jistgħu jinbnew solar farms forsi fil-barrieri la darba toħroġ is-solar policy, farm policy, biex b'hekk il-pubbliku jkun jista' jibbenefika minn dan kollu. U mhux biss għal min jgħixu appartament aw minn pereżempju jgħixu dar jiena ikolli ħafna house visits u nintaqa' ma' nies pereżempju li għandhom binjoli ħafna ħdejhom. Eżatt, u xorta ma jistgħux. U xorta ma jistgħux. Għaldaqstant hemm xewqa kbira minn dan in-nies u naħseb li it's an untapped market li għandna bħala pajjiż nibbenefikaw minnu wkoll. Ministru, n-nies ġieli jinkwitaw. Nisa' inti fiha jista' żewġ faċċati, munita b'żewġ faċċati, meta jorħos id-dawl bin jagħmel il-PV system ġieli qisu jinkwita xi ftit u jgħidlek mela jien għamilt investiment biex nifranka. Mux kultant qas ikun jistgħu jifmu l-kważi jaqblilhom, għax fil-verità, mela allura jekk kont qabel ħataq ta' 10 euros mill-kont, issa ħataq ta' 8 u l-kumplament ħajjiġik fil-but. Tista' tgħid lilna daqsxejn xi ħaġa dwar għalih. Iva, bla dubja xejn, aħna kienet politika tagħna li nirħassu t-tariffi u raħħasnihom b'xi 8 miljun euro, ġifieri 25%. Dan il-flus kollu mar fil-but tan-nies u parti minn din l-istrateġija fissret li
il-familji kellhom iktar flus xonfu fuq privat, fuq affarijiet fuq ħruġ, fuq divertiment li dawret l-ekonomija. Fl-istess ħin in-negozji kellhom iktar flus biex jinvestu fuq makkinarji ġdid, refurbishment, training tal-ħaddiema u prezzi daħjar. Naħseb jien li il-fatt li raħsu t-tariffi mandux ikun disinċentiv biex dak li kun jinvesti fil-privis, anzi bil-kontra. Għax inti minn flok għandek ġieli murant familji, ħafna familji li pratikament iktar jieħdu flus mand il-gvern jew mand l-Ene Malta milli ħalsu fil-tariffi. Ġieli minn flok inti l-kont jiġihom baxx, pratikament niġu f-situazzjoni minn għandu l-pannelli f-ċertu każijiet li il-gvern irtaħallasom. U etna u bħala Ene Malta u bħala ARM se tindaħlu proċeduri biex il-ħlas isser iktar ta' malaj. Allura l-pannelli jsiru forma ta' investiment. Ġri mhux biss inti qed tużah għalik għall-ġoddar, imma qedtejn lill-pajjiż biex ngħidlek biex tipproduċi iktar milli għandek bżonn inti u tbieħħu lill-grid. Meta taħseb li jasal iż-żmien li konna anke s-sistema fejn familja li għandha pereżempju żewġ tidjar u għanda PV panels imwaħlin fuq dar minnom u bjom dawk l-ekstra ma nitkun tista anka taqta' il-kontijiet ta' postijiet oħra. Palissa li qed jiġri huwa li jekk ikollok il-PV panels u m'għandikx bżonn u qed tiġġenera aktar milli għandek bżonn, ovvjament il-flus ekstra toħodhom inti bħala cash. Ma ħadaħħalniex il-credit system għadna, però aħna we would welcome dik is-sistema u sakemm l-IT system tippermetti nilaħseb li tippermetti nkunu nistgħu nimplementawha wkoll. Jimma d għanni xej. Fil-fattin li l-Ene Malta tuwa certain extent immanage għal-cash flow. Eżatt. Minnaħa tal-izviluppatur, l-izviluppatur u koll jista jgħamil ħafna impatt fuq il-settur tal-enerġija u anka fuq l-environment. Kif qed taħdmu f'dan is-sens mal-izviluppaturi tru l-MDA? Mal-MDA ikolna regular consultation ma' kon bħala head of section kif ukoll with the rest of the team. Nafu li intom xewqa tagħkom fil-bidu tal-leġislatura kienet li il-settur ma jkollux skossi, ġifri jkun hemm dejjem il-feed-in tariffs għaddejjin, kemm għad-domestic rates kif ukoll għall-industrija u provajna li dan iseħħ, ġifri kull 6 xhur qed joħorġu l-feed-in tariffs, la darba tal-aq skema domestic nerġgħu niftħu oħra u għall-feed-in tariff qed nagħmlu l-istess. Huwa importanti ħafna x'kif għedna s-settur illum hija tiħaddem ammont sostanzjali ta' nies. U inti ma tistax ikun qiegħed f'settur fejn ix-xogħol jippikja mbagħad għandek lows baxxa ħafna fejn għandek xhur li kważi m'għandekx tagħmel. Ekku, rridu ngħinukom kemm jista' jkun biex taqsmu x-xogħol u fl-istess ħin qed ngħinu l-ekonomija wkoll. U fil-fatt sa ġunju ta' din is-sena minn Jannar sa ġunju kellna l-feed-in tariffs in place li ġew se jiġu fl-Lulju. Però għall-kategorija minnhom ta' inqas minn 1 megawatt fil-fatt il-feed-in tariff ittieħdet kollha. Il-tlieta li għadda l-kabinett approva li nestenduha sa ġunju wkoll, ġifieri ħalli kull minn hemm fil-waiting list bħalissa ikun jista' ma jandux għalfejn jistenna u jerġa' japplika fl-Lulju, imma joħodhom issa u nibqgħu għaddejjin bil-proġetti. Di għandna ma ħabbarniex konna se naħabruha fil-ġimgħat li ġejjin, però hija inizjattiva naħseb pożittiva wkoll. Istoħroġ il-legal notice biex tgħin il kulħadd. Nafu li hemm ċertu issues ukoll. Il-politika tal-gvern kienet waħda ċara li dejjem xtaqna li domestic roofs nużawhom, l-industry rooftops nużawhom ukoll, il-barriri jintużaw ukoll u brownfield sites jintużaw ukoll. Bħalissa qed nistennew bil-ħerqa il-feedback mant il-Ministeru tal-Ambjent u l-era dwar is-solar farm policy li importanti ħafna. Biex inkunu nistgħu anke mmorru issa l-daw il-proġetti ikbar. U nlaħqu t-targets li għandna naħu. Aħna qed nippuxxew kemm jista' jkun, nifhem li l-iżviluppaturi xi kultant ikunu frustrati b'ċertu burokrazija, għax meta tiġi biex tagħmel PV farm l-ewwel għandek bżonn obviously il-grid connection ma' l-Ene Malta. Hemm ħafna dan, però nitkellmu dwar dan wara r-riklami Ministru. Bdiet ix-xemx b'kemm saħħa kellha tiddi titħak u sħana t-tella sħana tilħaq stat ta' ġenn iżda ġewwa baqa' fil-ken. L-isħab għala maltempata xita berra dan ġurnata iżda dan kollu għal xejn ħadd ma daħal tgħid għalfejn. Issa r-riħa nifs il-ġewwa beda jonfoħ u jonfoħ sewwa grigal punentu majistral ħadd ma rebaħ mal-finestral. Finestral, aperturi resistenti għal kultemp. Karkanja Property Development. L-investimenti jekk għal-ħadam.
Zur sit il-ġdid karkanja.com. MIB are recognized as Malta's foremost insurance brokers, with the largest in-house team of professionals offering a wide array of services. Home, motor, boat, business. MIB, always in tune with your insurance needs. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk m'intix first-time buyer, irrestawra l-faċċata ta' darek u tista' tibbenefika sa' 10,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa' 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. City. LegoGraphicsSigns.com. Carcania Property Development. Your investment for tomorrow. Visit our new website, carcania.com. Inti sit ta' dar residenzjali jew tip ta' proprjetà oħra? Mela fl-interess tiegħek li takkwista l-EPC. Dan iċ-ċertifikat mhux xejn għajr dokument li ċċertifika li l-proprjetà tiegħek tagħmel użu għaqli mill-enerġija. Kull proprjetà mibnija, mibjuha jew mikrija mill-2009 li hawn irid ikollha dan iċ-ċertifikat. Assessur iżur il-proprjetà jew jistudja l-pjanta tagħha u jagħmel analiżi tal-binja u joħroġ iċ-ċertifikat b'suġġerimenti dwar ir-rendiment. Mela kun għaqli fil-konsum tiegħek. Għal aktar dettalji ċempel 2292 7311. Since I installed the PV system from Electrofix, I've seen a big difference in the electricity bill. The cost is almost down to zero, and on certain cases I also get a credit. Il-pannelli ilhom installati għal dawn l-aħħar tliet snin u l-kont tal-elettriku dejjem ġiena zero. I chose to go to Electrofix out of all the service providers because Electrofix have been established for a long time. They have a German product and they have installed some of the biggest systems in Malta. Jekk inti apprentist fil-qasam tal-kostruzzjoni jew ġa taħdem f'din l-industrija, tqiegħed il-madum. Taħdem fix-xogħol tal-kisi. Plumber. Assistant electrician. Jew professjonist fil-qasam tal-kostruzzjoni. Applika l-skill card biex tur il-kapaċitajiet tiegħek. Ministru, propju qabel morna r-riklami konna qegħdin nitkellmu dwar il-burokrasija anke u l-awtoritajiet, l-entitajiet li wieħed irid jappruċċja biex ikun jista' jagħmel solar farm. Nafu li dan xi kultant joħloq daqsxejn delays ġieli anke mhux ħażin għaliex ovvjament kull awtorità għandha r-regolamenti tagħha u biex inti timmerġjhom flimkien u tasal on time xi kultant tkun daqsxejn uġeħ teras. Bħala MDA aħna rrakkomandajna dan il-famous one-stop shop fej ikonna entità li nkunu nistgħu anke napproċċjaw lilha biss biex inġibu dak kollu li huwa neċessarju bħal permessi, liċenzi, grid connection u dan kollu. Tista' tispjegana daqsxejn xejn fil-pipeline? Iva bla dubju daqsxejn naħseb. L-iżvilupaturi tas-solar farms u ħafna drabi suppliers li jkunu qed jiggwidawhom dal-proċess jiffaċċjaw numru ta' challenges. Iridu japplikaw il-feed-in tariff u jridu jassiguraw li ma tiskadilhomx, jridu japplikaw għall-connection mal-grid biex tassigura li fejn jiġu tinstallati l-installazzjoni tagħhom xi kultant tkun kbira, ikun hemm biżejjed biex ngħidlek infrastruttura fid-distribution li tiflaħa. Iridu japplikaw għal diversi permessi tal-iżvilupp u tal-era għal daqstant inħossu li xi drabi jkun hemm ftit frustrazzjoni minn ħadd developers. U aħna x'taqna nagħmluha il-ħajja aktar faċli. L-MDA resqet il-proposta li we set up a one-stop shop u aħna bħala gvern il-qajnija dil-proposta. Il-ħsieb tagħna fil-ġimgħa l-ġejjin huwa li npoġġu bil-qiegħda flimkien mad-Developers Association magħhom, Debra, u nidentifikaw il-proċessi kollha mill-bidu sal-aħħar
ta' xiri tisir meta tapplika għal solar, għal solar farm jew għal solar installation. Un simplifikaw kemm jista' jkun u nassiguraw li jkun hemm struttura żgħira, m'għandniex għalfejn nikkrew strutturi kbar, nużaw struttura żgħira. Li tkun anzi żgħira u faċli inutli nagħmlu affarijiet kbar illi jistgħu huma stess joħolqu burokrazija li forsi ma nkunux ħsibna dwarna dan anke minħabba l-fatt li issa it-targets it-target date qiegħda viċin. Kif taħseb li nistgħu nilħuqu it-targets li għandna saqax issa 2017 tista' tgħid diġà għandna kważi nofsa taret? Iva, le, s'issa l-interim targets qed nilħuhom jiġifieri għal dan l-aħħar sentej. Tal-inqas il-15 u 16 il-ħaqna l-interim targets. Ġri issa biex nibqgħu nilħuq targets li speċifikajna, irridu nżidu l-intensità ta' solar farms, irridu mmorru għal solar farms li huma akbar. Kenna kwestjoni, diskussjoni mal-European Commission fuq il-feed-in tariffs. Feed-in tariffs hija r-rata li l-gvern qed jiggarantixxi lil min qed jiżviluppa l-solar farm għal 20 sena li tibqa' tħallsu b'dik ir-rata. Il-Kummissjoni fehmet li Malta għandha bżonn feed-in tariff. Fil-fatt Malta, Lussemburgu, Ċipru, ftit pajjiżi se jkollhom feed-in tariffs, però Malta se jkollha. Hemm għal dawk il-feed-in tariffs għal installazzjonijiet tanqas minn 1 megawatt li xorti huma kbar, toħroġ il-feed-in tariff bil-legal notice kif inwaddej bħalissa u on a first come first serve basis jiġu allokati. Meta jiskadu ma jkunx hemm biżejjed capacity ħafna drabi l-gvern iżid l-allokazzjoni kif se nagħmlu bħalissa. Għal dawk il-farms li huma ferm ikbar iktar minn 1 megawatt, il-Kummissjoni Ewropea talbitna nagħmlu dak li jgħidulhom mini tenders, jiġifieri tenders fuq il-prezz. Il-ħsieb huwa fuq il-prezz tal-feed-in tariff. Tal-feed-in tariff, ekku. U set minimum price, irrid tkun sostenibbli ovvjament għax l-investitur irrid jassigura li qed jiġbor il-flus tiegħu u jkollhom decent return u fl-istess ħin qed nipproduċu. Dan biex jifhmuna sewwa telespettaturi qegħdin ngħidu li jekk pereżempju l-feed-in tariff jiena qed noffri proġett pereżempju bil 15 cents għal kull kilowatt hour, jiġifieri li l-gvern li ħallasni 15 cents għal kull kilowatt hour li ntih, jista' jkun hemm ukoll kuntratturi oħra li forsi jgħidu ma jiena kuntent 14 cents 5 pereżempju 14 cents. U hemmhekk allura l-gvern jara fejn hu l-iktar viabli u fejn jaqbel qabbel kif tagħmel. U r-realtà hija li skont il-modelli li għamilna il-barriri se jgħinu għal dak kollu wkoll. Jiġri tibda dawk li huma most economically advantageous għax forsi m'għandhomx dawk l-ispejjeż kollha bil-grid connection u affarijiet bħal dawn u tibda bi prezz iktar baxx u mbagħad ovvjament xi jindaw jispiċċaw bil-fors tikollha tħallas għal aktar. Ir-realtà huwa li s'issa għandna qisu 90 megawatts u sa ftit sa ftit snin oħra ġifieri sa 2019-2020 irid ikollna mal 100 megawatt oħra. Ġifieri għandna ftit iktar minn nofs xi waħda. Iva, fil-fatt għalkemm se jkun hawn it-tenders, ir-realtà huwa li għandna se jkun domanda qawwija għal daqshekk se joħorġu se jkun hemm ħafna kumpaniji li se jerbħu dan it-tenders. Ministru, ukoll il-ġimgħa l-oħra ġiet iffirmata l-PPP tal-Malta Developers Green Energy Limited bejn l-MDA u l-Water Services Corporation. X'kien il-lan għal dak kollu? X'ha tagħmel din il-kumpanija? Iva, il-Malta Developers Association kienu approċċjawna biex nagħmlu dal-Public Private Partnership, kellhom idea li jsir numru ta' solar farms. Aħna dak iż-żmien konna qed nitkellmu mal-Water Services Corporation li xtaqet tiżviluppa numru ta' solar farms ukoll. U jien kont kellimt niftakar iċ-chairman tal-Water Services u għatlu sma bħala gvern preferu li s-settur privat jinvesti, tistgħu you make your assets biex ngħid l-artijiet li għandkom il-ġibjuni available għas-settur privat biex jinvesti u qbilna. U il-Public Private Partnership li huwa shareholding u maqsum bejn l-MDA u l-Water Services jinvolvi li l-Water Services jagħtu l-art jew jagħtu l-ispazju fil-ġibjuni u l-Developers Association jużaw l-expertise tagħhom biex ifasslu solar farms indaqsin. Mbagħad ovvjament joħorġu tenders biex jixtru l-apparat. Hija soluzzjoni hija naħseb jiena mezz alternattiv ta' kif anke l-gvern jagħmel semu, jagħti semu biex awtoritajiet tiegħu stess ikunu qegħdin jagħmlu ukoll dan it-tip ta' investiment u xejn. Bla dubju ta' xejn u fl-istess ħin nieħu targets ukoll. U aħna nemmnu li s-settur privat u aktar eġajl mill-gvern għandu iktar freedom biex jaħdem biex ngħidlek u aħna li rridu nagħmlu huwa nipprovdu l-għodda lis-settur privat biex jopera, mhux infixklu ma ngħinu. Illum ukoll f'dan iż-żminijiet hawn ħafna iktar prodotti altru milli il-PV system biex inti tnaqqas il-kontijiet tad-dawl. Jiena dejjem ngħid il-PV system hija l-aħħar ħaġa
li wieħed irid jagħmel, għax l-ewwel ma titgħamel hija li tipprova tnaqqas l-użu tekonomizza ġo d-dar jew ġo l-istabbiliment u mbagħad dak li ma tistax tagħmel mod ieħor. Tajjeb, tara kif tagħmel biex tagħmel tajjeb għalih forsi produzzjoni ta' enerġija nadifa. Aw fis-suq deħlin ħafna l-heat pumps, deħlin anka il-solar pumps illi jaħdmu wkoll bis-solar. Ħajkun hemm xi inizjattivi naf li fil-budget issemmew inizjattivi. Meta taħseb li dawn ikunu qegħdin hemmhekk għall-pubbliku? Iva, l-energy efficiency għandha tiġi l-ewwel dejjem. M'hemmx l-irħas forma ta' enerġija huwa li ma taħlix. Realtà dik hija l-verità. Il-pajjiż għandu direzzjoni li rid imur għaldan kollu. Sar xogħlijiet ukoll bħala gvern billi bidilna pereżempju l-LED lightings ġo għawdex. Għamilna redevelopment tal-CGU school biex ikollhom insulation ġo l-iskola, ikollhom natural lighting, ikollhom temperatura komda li għenet ħafna wkoll. Però mhux biżejjed nixtiequ anke li d-djar u settur privat jagħmel l-istess. Għaldaqstant fil-budget nedejna semmina numru ta' inizjattivi u l-ħsib huwa li sa' l-Q3 ta' din is-sena ġifri sa' Ottubru dan l-iskemi jiġu implementati u joħorġu għall-pubbliku wkoll. Nisperaw ovvjament li jkun hemm take-up tagħhom, però permezz tal-awareness dejjem. Jiena naħseb li hemm stennija li hemm speċjalment min-nies illi m'għandhomx il-but. Ekku. Allura jridu soluzzjonijiet alternattivi. Ekku, bla dubida xejn. Daw sejn ukoll u qed nimbuttaw ukoll li dak li jkun meta jmur jixtri appliance ħares ukoll lej l-energy labeling tagħha. Ekku. U bħala Malta bħala li aħna bħalissa qegħdin fil-Presidenza tal-Ewropa, imbuttajna ħafna liġi ġdida dwar is-simplification tal-energy labeling fl-Ewropa. U l-ħaqna qbil ma 28 pajjiż l-oħrajn biex ngħid hekk li huwa ta' soddisfazzjoni ukoll. Ministru, fadlilna minuta it-targets tiegħek għal dan is-settur. Jiena naħseb li bdejna bħala gvern bit-traħħis tat-tariffi, b'ambjent ferm aħjar u bil-energy security of supply. Libna mill-heavy fuel oil għal-gas li kien importanti, għalaqna l-Marsa Power Station li kienet importanti wkoll, l-Enel Malta ġibniha fuq saqajja li naħseb kienet mezz importanti wkoll u saħħaħna sistema ta' distribuzzjoni. Għall-futur l-investiment għandu jkun fl-enerġija nadifa. Dan huwa l-futur tal-Ewropa u għal-prezent tista' tgħid għaltru mill-futur. Futur u huwa d-direzzjoni li nixtieq naħdu dal-pajjiż. Jiġifieri nixtieq nara li fil-futur viċin ħafna jkollna energy neutral buildings biex ngħidlek li jġeneraw l-enerġija tagħhom li naqsu d-dipendenza fuq l-imported fuels. Issa vera libna miż-żejt għall-gass li huwa aktar nadif, però xorta waħda rridu nagħmlu ħilitna biex naqsu. So, jiġifieri dan huwa l-viżjoni tagħna u perswas li flimkien magħkom mad-developers u bl-ideat tal-stakeholders kollha nistgħu nimplementaw dan kollu. La dubju ta' xejn, is-sezzjoni tagħna tkun dejjem lesta li tagħti l-għajnuna tagħha f'dak kollu possibbli biex dan is-settur kompli jikber. Ministru, ningrazzjak. Thank you very much, Debra. Talli oġbok tiġi għal-programm tagħna. Jiena nsellem it-telespettaturi kollha ta' Smash Television. Grazzi talli għal darb'oħra. Kontu magħna għall-programm ieħor interessanti. Il-programm jidher nhar ta' tnejn fit-8 u nofs u aħna niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Kanja Property Development. L-investiment tiegħek għal-għada. Żur sit il-ġdid karkanja.com. Id-dar tiegħek hija antika u tinsab ġo żona ta' konservazzjoni urbana? Jekk m'intix first time buyer, irrestawra l-faċċata ta' darek u tista' tibbenefika sa 10,000 euro. Din l-iskema hija miftuħa sa 30 April 2017. Għal aktar informazzjoni, żur is-sit www.pa.org.mt. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Karkanja Property Development. Your investment for tomorrow. Visit our new website, karkanja.com. Nollu l-kwalità fl-industrija tal-kostruzzjoni. Unagħtu rikonoxximent meħtieġ lil ħaddiem li jistħoqlu kwalifika għall-kapaċitajiet tiegħu. Dan kollu permezz tal-Skill Card. Iksep din iċ-ċertifikazzjoni billi tingħaqad f'wieħed mill-courses tal-MDA Academy.
MDA Academy. Ċempelissa 9945 4586.